Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta Ġesu qorob għalih iż-żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja, brida sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalemm. U b'għad xi messaġġiera qablu li huma sejrin daħlu f'raħal tas-Samarija biex jeħejjulu fejn joqgħod. Iżda hemmhekk ma laqgħuhx, billi hu kien sejjer Ġerusalemm. Meta raw dan id-dixxipli ġagbu ġwanna qalulu: Mulej, trid ngħidu lin-nar jinżel mis-sema u jeqridhom. Iżda hu dar fuqhom u ċanfarhom u marru f'raħal ieħor. Huma mixja fit-triq kien hemm wieħed li qallu: Tmur fejn tmur jiena niġi warajk. U qallu Ġesu: Il-volpijiet għandhom l-erin tagħhom u l-asafar tal-ajru l-bejtiet, iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imitrasu. Lil wieħed ieħor qallu: Imxi warajja. Iżda dak wieġbu: Ħallini l-ewwel immur nidfen lil missieri. Iżda hu wieġbu: Ħalli l-mejtin jidfnu l-mejtin tagħhom, iżda int mur u x'għandar is-salt natalla. U ieħor ukoll qallu: Jien niġi mulej warajk, imma l-ewwel ħallini nsellem il-tad-dar. Qallu Ġesu: Min qiegħed idu fuq il-moħħriet u jħares lura mhuwiex tajjeb għas-salt natalla. Tal-Evanġelu eżistijaj, kieku kelli niġbru f'kelma waħda, niġbru fil-kelma ta' determinazzjoni. Determinazzjoni fuq ġiex livelli. L-ewwel ħaġa naraw id-determinazzjoni ta' Ġesu u t-tieni rridu naraw id-determinazzjoni wkoll tad-dixxiplu ta' Ġesu, ġifieri tiegħi u tiegħek. Kif toħroġ id-determinazzjoni ta' Ġesu? Tal-Vanġelu eżistijaj jibda propju b'vers li nistgħu ngħidu li jifret il-Vanġelu ta' San Luqa fit-2. Luqa kapitlu 9 vers 51. Meta Ġesu qorob għalih iż-żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja, brida sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalemm. Hawnhi id-determinazzjoni ta' Ġesu li brida sħiħa donnu Ġesu kien sejjer f'direzzjoni, f'daqqa waħda jdur u jiffaċċja lejn Ġerusalemm u minn issa l quddiem il-Vanġelu huwa mixja waħda ta' Ġesu lejn Ġerusalemm. U fiex ħatwasslu din il-mixja lejn Ġerusalemm? Ħatwasslu lejn il-post tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Ġesu eżisti meta kien żgħir u baqa' fit-Tempju ta' Ġerusalemm fi 12 sena, lil Marija u Ġuseppi wara 3 ijiem ifittxuh qalilhom: Ma tafux li għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Ġesu kien determinat li jkun feridi tal-missier. U dik id-determinazzjoni issa Ġesu qed jgħixha u jimmanifesta fl-età adulta tiegħu meta jaf li wasal il-mument li issa timur Ġerusalemm u ma jinżilx lura minnu. Meta Ġesu baqa' fit-Tempju 12 sena, kellu jmur lura minn Ġerusalemm lejn Nazaret u kien jobdihom jidina l-Vanġelu. Imma issa Ġesu ħajmur Ġerusalemm u mhuwiex se jirtira. U għallok naraw eżistijaj id-determinazzjoni ta' Ġesu li jkun fir-rieda tal-missier għalih, anke meta r-rieda tal-missier għalih hija s-salib. Issa din id-determinazzjoni eżistijaj hekk li Ġesu jidħol fir-rieda tal-missier. Ġerusalemm il-post fejn titwettaq il-misteru tal-Għid. Ġesu kif għexu? Ġesu għexu fit-talb, fl-abbandun, fil-fiduċja tiegħu għamja fil-missier. Fil-Ġetsemani jidlu fit-talb mhux li ritina ma li tritint, fuq is-salib jitlob missier nerħi ruħi fidejk. Hija din il-fiduċja għamja. L-istess ħaġa sistijaj sejrin naraw issa kif Ġesu jitlob dan anka mid-dixxipli tiegħu, ċe minnu minnek. B'tlet kategoriji, 3 persuni li aħna faċilment insibuhom f'xi wieħed, waħda, 2 minn 3 jew f'kollox minnhom nidentifikaw ruħna magħhom, fejn Ġesu ħajaraw li l-mixja warajh irida b'ċerta radikalità u determinazzjoni. L-ewwel persuna li ħajjidlu li timxi warajh jgħidlu tmur fejn tmur mulej jiena nġi warajk. Ġesu jgħidlu isma' il-volbijiet għandhom l-erien, l-asafar għandhom il-bejtiet, ben il-bniedem m'għandux fejn mitrasu. X'qed jgħid il-mulej? Isma' jekk tiġi warajja jien tkun determinat li jien ħankun is-sigurtà tiegħek. Jien mhux ħanoffrilek sigurtà umana materjali. Is-sigurtà tiegħek, il-bejta tiegħek, l-ar tiegħek fejn tammar irid inkun jien.
Bħalma Ġesu jammar fih dan il-missier aħna rridu namru fih, bħalma jgħidilna huwa l-Evanġelu skont San Ġwann ukoll. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Aħna postna fejn huwa f'Ġesu. Aħna namru fih u l-ar tagħna u il-bejta tagħna. Imma biex nimxu warajh irridu nkunu determinati li hu irid ikun din is-sigurtà tagħna. It-tieni ħaġa sistijej li fiha rridu nkunu determinati fil-mixja tagħna wara l-mulej. Hija meta Ġesu jagħmel din is-sejħa l xi ħadd oħra jgħidlu mxi warajja u dak jgħidlu ħallina ewwel imur nitfen il-missieri u Ġesu jgħidlu ħallu l-mejtin jitlu l-mejtin iżda int muru x'għandha l-salt natalla x'tista' tfisser din il-kelma ftit ambigwa sistijej. Il-missier b'xi mod huwa l-oriġini tagħna. Dak li aħna il-missier jindika il-passat, il-ġenerazzjoni ta' qabilna. U Ġesu hawnhekk nistgħu nifhmuh li qed jgħidilna isma' jekk tridu timxu warajja, teħlux mal-passat tagħkom. Morru u xandru is-salt natalla. U din eżisti għandna bżonn ikunu determinati fil-mixja tagħna wara l-mulej. Mhux biss li Ġesu jkun is-sigurtà tagħna, imma li l-passat tagħna ma nibqux inkaxkruh warajna. Eżisti. Sentenza li ħobbet għenija ħafna l-Papa Franġisku li jgħidilna isma' kull qaddis għandu passat u kull midneb għandu futur. Kull qaddis għandu passat. Ma noqgħodux neħlu mal-passat tagħna. Kull midneb għandu l-futur. Għandu ċans. Ċetqox teħel mal-passat tiegħek int minn fejn inġej. Jekk il-mulej sejjaħlek, issa kun determinat li tmur ix-xandar is-saltna tiegħu, tmur taqdi lilu. Imma mhux li teħel mal-passat tiegħek int minn fejn inġej, int minn int. U din eżisti wkoll kemm aħna għandna bżonna, kemm xi drabi aħna noqogħdu naħsbu li aħna maħniex kapaċi, noqogħdu naħsbu li aħna maħniex tajbin biżejjed, ma kenniex il-background neċessarju biex inkunu evangelizzaturi, apostli, disċipli ta' Ġesu llum il-ġurnata. Ħalluh il-passat tagħna fidej il-ħnina talla, anka d-dnub tagħna. Il-mulej meta jsejħilna biex nimxu warajh bħala saċerdoti reliġjużi lajċ impenjati miż-żewġin, kull servizz ma jafx li aħna midinbin. Għażilna mill-dnub tagħna, għażilna mill-ħajja tagħna, għażilna mill-passat tagħna. Ejjew ma nibqgħux neħlu aħna, imma mmorru namlu dak li batna biex namlu. Ejjew nkunu determinati f'dan. Imbagħad l-aħħar aspett li Ġesu jurina f'dan id-disċipolat determinat kif qed insejjaħlu. Meta xi ħadd oħra jgħidlu jien niġi warajk imma ħallin l-ewwel insellem il-tad-dar. Ġesu qallu min qiegħed jgħidu fuq il-moħħriet u ħares lura. Mhux li passat Natalla. Ġesu ċertament mhux kontra l-familjari tagħna eżisti rebak mandamentu għaw weġġaħ il-missier kollhom, imma Ġesu diversi drabi fil-Vanġuli jagħmilha ċara. Illi aħna jekk iridu nimxu radikalment warajh, l-ebda relazzjoni ma tista' tiġi qabel Ġesu. U din għandna bżonna nifhmuha bis-serjetà eżisti. Ħafna drabi aħna npoġġu relazzjonijiet oħrajn qabel ir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Pereżempju nsibuha fi żwieġ fil-familja. Kemm xi drabi tintaqa' ma' nies jgħidulek Fader ma mmorx qudies il-ħatta, però biex naħdem għall-familja. Jiena ma nitlobx però ma nagħmel xejn ħażin tajna kollox għall-familja li nagħmel, u proprju dan hu l-gwaj jeżisti. Meta naqbdu ħaġa tajba li taħdem għall-familja eċetera, li ħaġa tajba. Imma meta dik qed tieħu post ir-relazzjoni tiegħek malla, allura ma tibqax tajba. U diru nagħmlu ħafna ċara xi drabi jeżistijej, aħna b'mod fin il-mulej ma għaddux aktar fl-ewwel post fil-ħajja tagħna. L-ewwel post nagħmlu l-ġid li nistgħu nagħmlu, u mbagħad jekk għandna l-ħin itolbuna u jekk għandna l-ħin imorru l-quddies. Importanti tagħmel karità mhux li titlob, jekk għandek l-ħin tmur titlob. Fridna anke tajjeb li nagħmlu mir-relazzjoni tagħna mal-Alla. U allura noqogħdu attenti aħna ma rridu nħallu l-ebda relazzjoni tiġi qabel mulej. Sew ir-relazzjonijiet tajbin martek, żewġek u liedek it-tfajla l-ġuvni l-komunità tiegħek. U wis iktar relazzjonijiet ħżiena, relazzjonijiet ta' adulterju, relazzjonijiet li qed joħorġuk mill-Ministeru Saċerdotali, mill-ħajja konsagrata tiegħek, mill-Ministeru l-mulej fdalek, relazzjonijiet ta' dnub. Irnoqdu ħafna attenti jeżistijaj. Għax aħna faċilment nġibu l-bniedem għadem qabel Alla. U Ġesu qed jgħidilnek nagħmlu dan ma nkunux tajbin għas-saltna u din hija qibsa.
Ġesu meta jgħid minnhom min iħobb l-om u l-missieru iktar minn iħobb li ma jistħoqlux ikun tiegħi. Ġesu mhux qed jitkellem kontra l-familja, min iħobb il-familja iktar minn iħobb lili. Din hija kelma radikali jeżisti. Kemm xi drabi aħna nispiċċjaw b'rispett uman minħabba relazzjonijiet umani li għandna nitradixxu l-Vanġelu, nitradixxu l-kelma ta' Ġesu, nitradixxu l-kelma ta' Alla. U mhux faċli nġibu l-Ġesu qabel ir-relazzjonijiet tagħna, xi drabi ħuti sowsuhom offiżi mweġġajn mhumiex mifhuma. Imma dan s-salib li aħna l-insar irdu ngħixu llum ukoll. L-impoġġu l-Ġesu verament l-ewwel u qabel kollox. Jalla dan il-Vanġelu inissel fina x-xewqa u jtina l-qawwa tal-Ispirtu li nkunu determinati bħalma Ġesu kien determinat li jagħmel rieda tal-missieru. Jekk nagħmlu dan il-mulej jagħtina sliem.